Madwar 200 familja se jibbenefikaw minn investiment ta' 150,000 euro li se jissarraf f'xogħlijiet ta' manutenzjoni fuq 30 blokka f'9 lokalitajiet. Dan bħala parti minn skema li bit-tema jitfit mar-residenti għandha l-ħsieb li tpoġġi lir-residenti fiċ-ċentru tal-immaniġjar tax-xogħol. L-iskema diġà tejbet il-kwalità tal-ħajja ta' mijiet ta' residenti li jgħixu f'34 blokka fit-8 lokalitajiet fosthom Ħal Għaxaq u l-Gudja. Dawn ix-xogħlijiet jiddeċiedu huma bħala residenti x'tip ta' xogħol għandhom bżonn sija żeba, sija kienu madum jew inkella bidlu t-turġien, dak kollu li hemm bżonn isir għall-komun li appartjenu fih. U naħseb din hija xi ħaġa pożittiva li flimkien anke mal-kunsilli lokali inżommu sinerġija ta' kuntatt bejniethom. Id-dettalji tal-iskema tom is-Segretarju Parlamentari Rodri Galdes li spjega kif kull blokka se tingħata 5,000 euro biex filwaqt li l-Awtorità tad-Djar tiffinanzja u tissorvelja x-xogħlijiet ikunu residenti li jieħdu rwol attiv fil-manutenzjoni. Il-binjiet li se jibbenefikaw minn din l-iskema huma 7 blokkok f'Bormla, 5 f'Ħal Għaxaq u fis-Siġġiewi, 4 f'Ħal Qormi, 3 blokkok fl-Isla, 2 f'Ħal Kirkop u fil-Rabat, oħra f'Birżebbuġa u fl-Imtarfa. Is-Sindku ta' Bormla, Rabat innotat li b'din l-iskema ir-residenti qed ikunu xprunati jresqu l-qudiem idejat biex itejbu l-manutenzjoni tal-blokka li jgħixu fiha. Qegħdin jinteressaw ruhom ukoll biex jagħtu daqqatit mhux l-ewwel residenti jew tnejn jgħiduli jekk ma jservux jew nistgħu nagħmlu xi ħaġa oħra aħna barra din l-għajnuna tal-gvern u inkompli nħeġġeġ lil aktar residenti japplikaw jersqu lejn il-Kunsill Lokali sabiex jgħidulna li huma interessati wkoll. Is-Sindku Ħal Kirkop innota kif il-lokalità diġà benefikat minn skema simili fil-passat. Diġà għamilna 6 blokkok li ġew diġà lesti, issa ħankomplu 2 oħra u l-frott ta' dawn il-5,000 euro kull blokka qed ikomplu jgħinu lir-residenti sabiex il-ħajja tagħhom tkun aħjar. Is-Segretarju Parlamentari qal li l-Gvern lesti jagħti il-parti tiegħu fejn għandu x'jamministra ma' 7,200 appartament. Jitfid ma' residenti għaliex qed inħeġġu lill-inkwilini jieħdu l-inkarigu tax-xogħlijiet li appartjenu l-komun biex iżommu l-komun fi stat aċċettabbli u anke jiffurmaw l-assoċjazzjoni.